L-34 anniversarju tal-qtil ta' Karen Gregg kien infakkar permezz ta' qudiesa fil-Knisja ta' San Ġwan, iċċelebrata minn Father Efi Mallija, li waqt l-omelija qal li Karen Gregg kienet martri, l-istess bħal martri li qatel Erodi u li l-Knisja tfakkar ukoll f'dan il-perjodu. Father Efi li ċċelebra din il-qudiesa s-seba' darba qal li s-sagrifiċċju ta' Karen għandu jkun ta' inkoraġġament biex ma jkunx hemm aktar vjolenza, speċjalment vjolenza fuq nisa. Wara l-qudiesa saret ċerimonja oħra qudiem il-mafkar ta' Karen Gregg li jinsab ukoll fil-Pjazza ta' San Ġwan. Għal din iċ-ċerimonja, diversi tfal fakru l-memorji ta' xkejkna Karen minkejja li dawn il-ġrajiet traġiċi seħħew meta huma kienu għadhom ma twildux. Reġa' wasal dan il-jum meta lilek niġi nżur diqa kbira ġewwa fija impoġġilek dan il-fjur. Reġgħet waslet il-ġurnata li fiha nerġa' nara warda żgħira kollha ġmiel tanħaset ħesra minn ġoġ. Waqt l-istess ċerimonja, il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat saħaq li din l-attività m'għandix skop politiku. Din hija attività li fiha l-Maltin u l-Awċin kollha, nazzjonalisti u laburisti, iħossuhom parti mill-familja Gregg għax it-telfa ta' Karen kienet u għada telfa l-pajjiż kollu. Joseph Muscat qal li l-Maltin iħossu l-għafsa tal-mewta traġika ta' Karen Gregg daqskemm iħossuha għal Raymond Caruana. Għalhekk qal li jittama li jasal iż-żmien meta l-Istat jibda jorganizza attivitajiet li jfakru dawn iż-żewġ traġedji. Joseph Muscat qal li jeħtieġ li kulħadd jimpenja ruħu biex dawk iż-żminijiet koroħ li huma tebgħa l-pajjiżna ma jerġgħux jiġu. Filwaqt li jibqa' l-għaċċa l-ġustizzja jeħtieġ ukoll is-serenità tal-maħfra. Mr. Karen, il-professur Edwin Gregg, qal li jħossu kommoss u bla kliem filwaqt li ringrazzja lil kull min attenda biex ifakkar il-memorja ta' bintu.